5 persuni nġibu lura Malta f'titjira oħra tal-repatriazzjoni li waslet fl-ajruport għal ħabta ta' nofsinhar. It-titjira tal-Air Malta KM612 telqet minn Malta fit-8 ta' filgħodu għal dawk it-Taljani maqbuda Malta, filwaqt li t-titjira ta' ritorn KM613 ħalliet il-kapitali Taljana fl-10:30 ta' filgħodu. Il-persuni tniżlu fost miżuri addizzjonali ta' sigurtà, anke l-bagalji tniżlu minn persuni apposta li libsu il-biss protettiv. Intant fi stqarrija maħruġa mill-Assoċjazzjoni tal-Bdoti tal-Air Malta intqal illi l-bdoti tal-Linja Nazzjonali tal-Ajru se jibqgħu servu lil pajjiż fl-aħjar interess nazzjonali f'dan il-mument tas-sew diffiċli. Kulħadd għandu jingħaqad f'dan il-mument delikat tajt l-istqarrija tal-Alpa. L-assoċjazzjoni qalet li kemm il-kaptana kif ukoll il-First Officers tal-Air Malta huma fost dawk li direttament qed ipoġġu lilhom infushom fil-frontline ta' din il-kriżi. Iżda dan qed isir għall-aqwa interess tal-pajjiż. U fi żviluppi oħra jidher li 14 l-infermier li jaħdmu fl-ITU f'Mater Dei inqabdu l-Ġordan wara li kienu hemm fuq btala. Dan seħ wara li dawn it-tobba telgħu bil-linja tal-ajru Ryanair illi wara kkanċellat it-titjiriet kollha b'konsegwenza li dawn inqabdu hemm.